Is-somma Fader Martin. Fader, fidejk biex tħabrilna s-somma finali u ejħan nisma lilkom għax dan huwa rekord. 700,000 u 7,586 euro. Grazzi lil kulħadd. Proset. Proset, u issa niċċelebraw bħala poplu wieħed. Grazzi, poplu Malti u Awċi bris id-dar tal-Providenza. Somma rekord. Kienet din is-somma sabiħa li inġabret matul is-16 edizzjoni tal-maratona tal-volleyball bris id-dar tal-Providenza li saret fl-MFCC. Il-maratona bdiet il-ħamis u ġiet fit-tmiema is-sibt fil-11 ta' filgħaxija wara 53 siegħa tal-lob tal-volleyball kontinwu anke matul il-lejl. Kollox ipparteċipaw 40 plejer. Bid-direttur tad-dar tal-Providenza, Fader Martin Mikallef, jinsisti li dawn is-sigħat tal-lob kontinwu huma eżempju ċar ta' kif is-solidarjetà u l-isport inaqdu flimkien għalan nobli. Fost dawk li attendew għal din l-inizjattiva tant importanti kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borċ li kien akkumpanjat minn sera. Huma tkellmu ma' diversi volontieri li kienu qed jagħtu semhom f'din il-maratona u rringrazzjawhom tax-xogħol u l-ħin tagħhom. Din il-maratona xandret fuq l-istazzjonijiet ewlenin fosthom Net Television.